Il-15 ta' Wissu, solennità tal-Verġni Mqazza Marija imtella fis-sema. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 1, versi minn 39 sa 56. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret tħaffef lejn il-għoljiet, f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet lil Marija isselmilha, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta intliet bl-Ispiritu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li emnet li seħ kull ma bat jgħidilha l-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi, għax hu xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħli ħinja, għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis hu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu, xerret lil dawk li huma imkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla iċ-ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minhu bil-ġuħ u l-lonja bathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna b'riżq Abram u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Eliżabetta għal 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn darha. Il-kelma tal-mulej: Tifħir lilek Kristu. Inti taraf il-preżenza tal-mulej Ġesu fik u f'ħajtek? Imbierek int jekk tara u taraf il-mulej bl-għajnejn tal-fidi. Li tkun imbierek bil-Grek Makarios ifisser li tkun mimli bil-ferħ. Il-kelma imbierek tiddeskrivi dak it-tip ta' ferħ li jiġi mill-paċi f'qalbek, li ħadd u xejn ma jista' jiddisturba, li rigal li ma jinbidilx u li ma jitħassarx, għax dan il-ferħ u din il-paċi huma indipendenti minn kull bidla u bdil fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja. Marija ingħatat il-barka li ssir liben ta' Alla. Lilna wkoll il-mulej irid jagħtina il-ferħ sopranaturali li bħalma għamel fil-ħajja ta' Marija jagħtina l-qawwa biex inkunu nistgħu nifilħu għal kull tip ta' tiġrib li jġib niket u ġieħ. Dan il-ferħ ma jintemx la f'din il-ħajja u lanqas wara din il-ħajja. Inti lqajt u qiegħed tgħix b'dan il-ferħ fil-barka u l-paċi ta' Alla li jkollok kemm il-darba inti tagħti ħajtek lil Alla fidi u f'fiduċja. X'inhu s-sinifikat taż-żjara li Marija għamlet lil Eliżabetta qabel it-twelid ta' Ġesu?
F'din il-ġrajja l-Ispirtu ta' Alla nnifsu li mela lill-Elisabetta u t-tarbija f'ġufa wara li kien diġà mela lil Marija u nissel lil Ġesu fiha, jikxef veritajiet importanti ħafna għall-fidi tagħna l-insara. Elisabetta imnebħa mill-Ispirtu Santu tistqar li Marija itassew Alla meta tgħidilha: "Minn fejn ġini dan li il-mulej tiegħi tiġi għandi?" Mela, il-ħidma tal-Ispirtu Santu fina dik li jikxef il-verità ta' Alla li aħna ma nkunux qed naraw għax limitati u diversi drabi għax l-intenzjonijiet tagħna ma jkunux retti fit-tfittxija tagħna ta' Alla. Il-preżenza qawwija ta' Marija b'Ġesu fiha bħal f'tabernaklu ħaj hi li hi l-mudell perfett lina ta' fidi u ubidjenza lejn Alla, timla lill-Elisabetta u t-tarbija li kellha f'ġufa bl-Ispirtu Santu. Tassew li Alla tagħna l-Ispirtu tiegħu mhux għalina nfusna biss, imma biex bil-ħajja qaddisa u viżibbli tagħna quddiem l-oħrajn inkunu mezz biex ħaddieħor jirċievi l-istess don tal-Ispirtu li bih huwa wkoll ikun jista' jgħix ħajja xierqa. Marija li fl-umiltà tagħha ma marritx ixxandar il-kobor tal-grazzi li rċeviet, issa tiġi mfaħra minn fom Elisabetta għal dak li hi u għal dak li għadha kif saret. Imma l-Ispirtu Santu ikompli jikxef mhux biss il-barkiet u l-qudusija ta' Marija, imma kif Marija iddawwar dan it-tifħir u l-unur li sarilha lejn Alla li minnu irċeviet kollox. Hi tinfex tfaħru bl-innu twil li hu imqanqal minn dak kollu li kienet tħobb u temmen. Iva, dan l-innu jikxef x'kien hemm f'qalb Marija. Il-fom inissel dak li hemm fil-qalb. Għalhekk Marija tagħti l-glorja kollha lil Alla meta tgħid kull nisel isejjaħ li ħinja għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Mela fuq l-istess eżempju ta' Marija, f'qalbna għandu jkun hemm tifħir, gratitudni u fiduċja fil-wedijiet kollha li Alla għamlilna. Ħaġa oħra li tinkixef dan ir-rakkont hi kemm Marija kienet attenta timmedita u titlob u tistudja il-Kotba Mqazza. Il-profezziji li tikkonferma li seħħew jew li qatt iridu jisseħħu huma bbażati fuq passaġġi mit-Testament il-Qadim. Mela, biex nitqawwew fil-fidi u ngħixu dan li jitlob minna Alla, hemm bżonn li l-Bibja ma tkunx il-ktieb ornamentali fid-djar tagħna, imma l-ktieb ta' referenza u meditazzjoni li jdawwal it-triq ta' ħajjitna. U aħna kemm qed nagħmlu użu mill-kelma ta' Alla, mit-tagħlim tal-missirijiet tal-Knisja, tal-qaddisin u oħrajn li l-Knisja toffrilna biex jgħinuna fil-mixja tagħna lejn Alla. Aziza Marija, inti bħala omna jinteressak minn kull wieħed u waħda minna b'mod personali. U kif jixtu id-derit kollha tiegħek fl-istorja tal-Knisja sa issa, l-akbar xewqa tiegħek dik li nħalluk iżżurna bl-istess mod kif inti mort iżżur u taqdi lill-Elisabetta. Min qalbi jiena ngħidlek, ejja Marija, ejja żurni, ejja itlob miegħi it-talba tant tal-qalbek tar-Rużarju Mqaddes, bl-istess mod kif inti kont titlob mal-Apostli fiċ-ċenaklu. Ejja itlob miegħi biex miegħek u bħalek jiena nirċievi id-don tal-Ispirtu Santu li jarrafni min jien u xi skop għandu Alla għal ħajti, li jarrafni wkoll min inti, Om li bent Alla u omna il-koll,
għaxutak għalina l-koll. O Ġesu għatini qalbek għax irrid inħobb lil Madonna bħal ma ħabbejta int. Amen.